L-qarre jena qatt ma nittikasu. Jena qatt ma nittikas tal-qarre, jena nikteb dak li li qed jinteressani. Jena nikteb għax noħogos nikteb. Dak l-iktar pjaċir li għati, l-ikbar soddisfazzjon. Jew meta niltaqa' ma' xi ħadd li għajd li jena bdejt naqra bis-saħħa tal-kotba tiegħek, pereżempju. Issa ifim me toħu premju toħu gost, ma ngħidx li mhux veru, ta' toħu gost sesta soddisfazzjon li ġiet rikonoxxut, imma jena dejjem nimxi minn ktieb għal ktieb. Ifim ma tantx noqgħod inħares il-quddiem wis. Jien ngħid illum ktieb dal-ktieb, jista' jkun l-aħħar ktieb tiegħi, għax ma jkollux idejat iktar, jew għax ma nibqax hawn. L-importanti ngħid li kull ktieb li qed nagħmel hija avventura. Qisu kien l-ewwel ktieb tiegħi. Meta ġili saqsuni, meta kont żgħir inti kont tixtieq issir awtur, kont tippjana ħajtek kif tkun, għedhom assolutament le. Jekk kien hemm xewqa li dejjem kelli, kont li kun għallim. Dek għajfa, dek minn dejjem kelli f'moħħi. Wara ddeċidejt li mhix ħa nsir papa. Il-kitba kont noħod iktar jinaqisu bħala delizzju għall-bidu, m'għamilha xi ħaġa għall-gost, sempliċiment biex noqgost noqgħod naqrom lill-ħuti jew lill-ħbib tiegħi. Jien għamilt madwar 13-il sena jekk mhux iktar fl-Azzjoni Kattolika. Youth Center. Kat Youth Center immexxi mill-Knisja, firi taħt l-ambitu reliġjuż, imma kienu konna teatrini nirreċtaw u ndoqqu kont indoqq l-akkordju meta kont żgħir jinlum ma naf xejn. U ta' 9 snin kont nirreċta. Bil-mod il-mod bit nikteb anke xi drammi jiena. Xi farsa. Ta' 3 paġni kollox titla' fuq il-pal kif tiftaħ ħalqek l-esta. Imma ikollok din l-opportunità. Niftakarni ta' xi pereżempju 14-il sena, 13 impingi d-xeni tal-palk. Ħmerijiet. Imma jtuk ċerta fiduċa fek innifsek dawk. Jiena kont ix-xhur tiegħi illi l-papa tiegħi kien jaf ħafna kittieba. Jien il-papa tiegħi kien membru tal-qada kittieba tal-Malti lillum hija l-Akkademja. Meta jiena kelli xi 5 snin, kellu stamperija. Stamperija żgħira ta' ġifieri, ma niftakarha jiena għandi ħil tagħha. Kien jaf il-Dunkarm personalment. Jiena għandi xi 7 ettri ta' Dunkarm li kiteb lil missieri għadni nħossom immens. Qatt ma ltaqgħu jew. Għaliex meta jiena kont bdejt nitfarfar kien diġà xi aħ sewwa. Però l-papa ħadni għall-funeral tiegħu. U għadni niftakar sewa, kienet għodwa biex xitab li rxix. U niftakar li kem kont dizappuntat. Jien naħseb li ħajkun hemm xi funeral statali, il-poeta nazzjonali. U kull funeral żgħir parrokkjali ħadu żemm kienu l-scouts ta' Ħażebbuġ, funerali hekk sabiħ imma ċkejken. Jiena pretendejt funeral grandjuż. Sewa, insomma, konna għadna maħniex konxi biżejjed naħseb tal-kittieba tagħna. Kelli forsi dawk il-15-il sena jien, niftakar kien il-festa ta' San Nikola, morna fil-ħodu d-dar tiegħu. U dakkar minnu vassallu, tipikament kib li dem ta' qalbi kbira immens, ħatlu xi ktieb tal-poeżiji tiegħi, pitazz u qatt joqgħod jismani naqra dal-poeżiji. U kemm ħossu bqajna ħbib sa mamiet. Dwara ftit kien ħareġ antoloġija, Vatum Consortium illi hija ħarsa lejn l-istili ta' poeżija li nkitbet fil-Malti. U kien stedinni biex jidaħħal li poezija fih, naħseb jiena kont. Naħseb li żgħar kittib f'dik l-antoloġija dik il-ħabta. U ħassejt nitlajt fis-seba sema, naħseb jekk tajdi u ħadd mill-iktar affarijiet li kont fraħt fil-ħajja tiegħi, kont għandni daqsxejn ta' żagħżugħ jien. U ħajinkludi li poezija tiegħi f'dal ktieb, tlajt fis-seba sema kont. Però kemm nifassallu inkoraġġina ħafna lili. Għandi salti t-tri tiegħu kemm nifassallux. Kull ktieb li noħroġ kont nibatlu kopja u mbagħad jiktib li jirringrazzjani. Naħseb li dem ħanin u ġentil daqs kemm nifassallu ftit kien hawn. Kuk nażillek wieħed biex nitkellem fuqu, nażel l-ewwel ktieb li għamilt. Għax dis-sena għalaqt 50 sena. Il-pulena tad-deb, li mbagħad dana s-sib
10 differenti tiegħu, għax kultant żmien, imma din kien l-ewwel edizzjoni tiegħu. Imbagħad dawn ħarġu qxur differenti. Dak iż-żmien li meta bdejt nagħlem il-Malti jiena u bdejt nirrealizza aktar minn qabel. Kemm ma kenniex kotba bil-Malti għat-tfal. Dik il-ħabta nistrajt ma kien hawn xejn. Naħseb l-uniku ktieb li kien hawn miktub apposta għat-tfal mhux tal-iskola kien ġoġo rummina. Kien hawn din is-sensiela ġabra ta' wart kienu sensiela sabiħ ammens. U nħossni x-xurtijat li għandi sensiela kollha, sensiela qalbi ħafna. Imma dawn tal-iskola kienu. Ifri dik il-ħabta, it-tfal ma kinux jistgħu morru f'ħanut u jixtru ktieb ta' tfal għax ma kienx hawn. Ara meta bdejt nikteb nallem il-Maltina, aspeċi fejn huma il-kotba ta' tfal. U għalhekk ġietni dil-ħajra illi nibda nikteb dawn l-avventuri. Lija l-letteratura ta' tfal hija ġeneru li nistmaħ immens. Kien hemm żmien meta kont toħroġ kieb ta' tfal kienu jqisuk li issek inti qed tilab terza klassi. Għax ta' tfal u iva. Kien hemm żmien meta kont toħroġ ktieb tibatu għall-gazzetti biex jagħmlulek review tiegħu liċenzjoni u ġibulek erba' kelmiet qisu avvistalmewt ta' xi ħaddek speċi. Ħareġ ktieb daqshekk. Illum m'għadix hekk. Ħafna nies jibqgħu jafuni fil-kitba ta' tfal għaliex. Ovvja, għax il-kbar ma jaqrawx. Jaqraw meta kienu żgħar, il-Trevor Żahra ltaqgħu miegħu l-iskola meta kibru ma qrawx iktar. Ħasra. Mhux ħasra li għax ma qrawx tiegħi, ħasra illi l-adulti ma jaqrawx daqskemm wieħed jixtieq. Kien hemm ħafna żmien meta jiena ktibtu wkoll kotba ta' tagħlim tal-Malti. Fil-fatt ktibt l-ewwel workbooks bil-Malti ħriġtom jiena l-kotba nikteb bil-Malti kienu jsibhom tal-bebbuxu għax kellhom bebbuxu fil-qoxra. Dak kienu l-ewwel workbooks. Dak il-ktieb li jew ktieb insehu ktieb stroke pitazz għax inti qed tikteb fuqu. Provajt nagħti ċertu kontribut anki jiena bħala għallim tal-Malti. Il-lingwistika mhix il-qasam tiegħi, imma billi għallimt il-Malti ħassejt nista' nagħti wkoll sehem f'dak il-qasam. Billi jiena kont dejjem impinġi, allura dejjem kont irid impinġi jomijien tiegħi. Fil-picture books, il-picture books huma ngħidu dawk il-kotba sewwa tfal iż-żgħar li l-istorja qed tingħad kważi iktar bl-istampa milli bil-kitba, ikunu ftit kitba. Fil-picture books, l-istorja nippjanaha jiena mhux biss l-istorja miktuba, imma l-istorja pinġuta. Fil-waqt li qed nippjana l-istorja qed niskeċċja. Allura issa l-istorja qed titla' flimkien. Ngħid x'ħan pinġi u x'ħan ikteb. Għax kultant ngħid din m'hemmx għalfejn tkun miktuba, l-istampa ħad tispjega. Jew bil-maqlub hawn għandi bżonn. Qed tifhem ġifieri meta qed impinġi jiena għandi din il-faċilità u din il-kumdità. Dawn huma illustrations li kont għamilt tal-ktieb is-seba' tronġiet. Dak kien qabel ma kellna il-computer sewwa. Allora pereżempju din istampa, din rid nagħmilha jiena li xtaqta jiġu dan id-disin tal-libsa jiġu iswed il-libsa. Għax irid nagħmel. Allora ħadd ritratt tagħha dik, għamiltu negattiva, tajt dik il-biċċa u daħħalt hawn. U din hija li rid tien. Kieku llum bil-dana tantu faċli, bil-Photoshop tagħmel reverse doubt, l-istess hawnhekk pereżempju, din il-libsa jiena pinġejta hekk. Imma mbagħad taqta' bil-maqlub u dawn kieku wieħed iħoss sabiħ u tidu li dawn maqtuwajn bix-xafra issek qed tagħmel interzjar. Fil-bidu bdejt nikteb il-kotba ta' tfal ispirati minn Enid Blyton li kont naqra meta kont żgħir. Dak kien żmien li għaddejt minnu. Imma l-aħħar isteħel hemm għax l-ikbar għadu tal-arti hija l-formola. Li inti ssib formola tkun taf tagħmilha. Ssib ruħek komdu fiha u tibqa' tagħmel minn dik. F'lokarti mbagħad issir artigianat. Bħal wieħed illi jinnaf jagħmel il-fażuni, pereżempju, taċ-ċeramika jew xi ħaġa, u jagħmel dejjem l-istess. Jaf jagħmel ħafna minnhom, forsi nannuh kien jagħmel erba' kuljum, u jafhem l-għaxra kuljum, imma minn dawk baqa' jagħmel, jagħmelhom perfetti, imma minn dawk baqa' jagħmel. Dik mhix arti għalija, l-arti għalli tesperimenta. Minkejja li jista' jkollok esperiment li merrnexxix, ma jimpurtax. Li tiżbalja importanti li tiżbalja, titgħallem xi ħaġa minnu. Tip illi f'ħajti kien qisu bidilli l-istil tiegħi. Naħseb dak kien iktib lubien. L-ewwel ktieb li ħriġtu novelli fl-1995.
بديت نسبرمنتا النوفيلا اللي سمينا الأول تا الستيل تا رياليزمو ماجيكو وهم نحسب سبت تشافيتاين نحسب سبت الستيل تياي سبت لي لنفسي يمك سبت شليك تار نخص نكوم دو فيخ ما فيسيت شي نبقيت نكتب اك بروفايت نسبرمنتا أخرين إما هم نحسب داك نكتب لي لي إيزو فدقوها تشالي داولة إينا نخبريت لديات مش يجو جيبون الكتب والسايت السايت ما قدش الدار يستنى لتجي شخوطة الدار سوا وراء البيب تايلوي أو جاي تايين السايت ارتمور ويستات الكتب اكرت يعمل امور افتش لديات ينمتنا راجيلي تفتنا ودار المونومنت تال الكتبة استنى الدول ينزل فوقه تكيكا لدي رومانتيكا دي مو فيرو شين مو فيرو شين انت تريد تخدم Trittajt il-ħin kollu, jessak muħħok jikollok l-antennin, il-ħin kollu tara l-istejjer fin qedin. Għax aħna mdawrin bl-istejjer. Għamilċi sentajn taħjina, kont najt, il-lum jiena ħan iktab paġna. Konna għadda bit-typewriter dik il-ħabta, kont nixħed karta fil-typewriter jiena, konna għajt, ma nafx ħan iktab, għasnaf. Ma l-lesti mil-karta, nħuħroġa mnarmija. Għax dik mandiġ bżon najin. Għadik sempliċiment eżerċizzju. Għal-meta tajt jina, atleta imur jogging kull-jum. Imur jogging mux qed jagħmel show, mux qed jarawh in-nies bħalmet jagħmel logħba, qed tifhem, sempliċiment għat-training. Il-muża taf meta hi meta ġitek dik l-idea inizjali. Meta inti l-istrat ejwa nistara din nisniktab storja fuq din il-ħaġa. Hemmhekk hemm din insejħula muża, ħalli nsejħula hekk. Imma minn hemm l-hemm ħallek mill-muża minn hemm taħdem. Min hemm disciplina mbagħad. Id-disciplina tar-riċerka li semmen diġà x'ċipplina li tagħmel notamenti, li taħdem fuq il-karatter tiegħek, li tagħli strateġija kif ħa tibdiha, min ħaj rakkonta l-istorja kux fl-ewwel persuna, fit-tieni persuna, għandikx ħafna vuċijiet fiha, għandek dak kollu. Dak huwa xogħol, hemmhekk m'għandekx muża aktar. U jien meta nkun qed nagħmel proġett, pereżempju ktieb qed naħdem fuq ktieb, hemm naħdem disciplina, hemm iva ngħid, ħanpoġġi bil-qiegħda u ħanikteb. Hemm iva. Mhux m'hemmx aptiti. L-abtejt jieġi mbagħad. Kważi id-dar li lek innifsek jiġik l-abtejt. Għandi kodba tiegħek id-dax nixtieq tibtu issa mhux dik il-ħabta. Kont għadni immatur wisq. Ma xi xellhom immatur ta'. Imma kont għadni immatur iktar milli issa meta ktibtu kieku ktibtu llum naħseb konna rbiċċa xogħol ħafna aħjar. Jiġifieri kieku kien għad il-parir li l-innifsi. Jien ngħid qgħod attent ħafna fuq it-teknika. Anki kien hemm żmien fil-bidu jiena konet tiġini storja ġo moħħi jew ktieb. U ma naħsibx kont forsi nirriċerka biżejjed. Ma kontx forsi naħalli ħisir. Kont naqta' l-frotta qabel saret. Qed tifhem, ħafna drabi il-kittieb jrid jibda b'intwizzjoni induna meta l-frotta saret. Tajt issa nikdbu l-ktieb, issa preparat, ara kemm ili nagħmel il-notamenti, kemm ili nirriċerka, issa wasal iż-żmien li nikdbu. Kont ħriġt fis-77 rumanz 15-il numru, kien rumanz b'differenza daqsxejn dan għax ir-rumanz kien studju fuq karattri. U mmaġina fuq fis-70-iet l-ewwel darba li tkellimt fuq il-gejs, fuq il-lesbjani, da fis-77 qed ngħidu, fis-77. L-istampa li kienet qed tagħmlu dik il-ħabta ma rridx tkompleti stampa juli. Wasalna konna fl-aħħar, qed nagħmlu l-aħħar provi, kollox biċċomb dik il-ħabta kien, u meta ndunawx fih, għax naturalment ma kienux ndunaw mill-ewwel, qaluli mhux ħanamlu, ħanarmu kollox, xurmew biċċomb kollu. U kien narġu nibdewh kollu fi stamperi oħra. Ifi min illum jiena x'ċertu punt nammirhom, ta' x'kellhom il-prinċipji tagħhom, u żammew ma l-prinċipji tagħhom. Nammirhom fuq hekk. Imma ovvjament dik il-ħabta marġanajt hekk żgur jiena. Kont ngħid illi fejn jidħlu dal-affarijiet jif affarijiet ta' sess jew ta' orjentazzjoni sessuali, jien dawn naru ma parti mill-ħajja. Mhumiex iktar u mhumiex inqas. Ma parti mill-ħajja tagħna. Isu m'għandniex inpoġġi qishom kollox ġo garżelli, ġo armarijiet, u dan nista' niftħu u dan ma nistax. Il-ħajja ħaġa waħda. Ara jien biex ikollok stampa ċara tal-bridem tan-natur umana. Trid tasplora kollox. M'hemmx tabus. Jiena ngħid illi jekk il-kittieb soqgħod jiskrupla, mela allura aħjar qgħod iġemma' l-bolli flok qgħod jikteb jew jagħmel xi ħaġa oħra, m'hemm skrupli f'dal affarijiet.
jina il-rezervi tiegħi huma rezervi artistiċi u mhux morali. Issa jiddependi kif ħa titkellem imbagħad sew, imbagħad dak il-kittieb jażel hu l-vuċi li jiltuża biex jitkellem biha u min jitkellem mod espliċitu u min inqas espliċitu dak hemm bagħad l-istil tal-kittieb. Imma ma rridx toqgħod iżomm irridni u tgħid li għadhom ma nitkellimx fuq għax mhux suppost ġiet ma nistax. Pereżempju llum għandha ħafna direkt kemm sejħa korrettezza politika li tqażżiżni u ddejjaqni u tqallani. Ma niflaħiex. X'inhi l-korrettezza politika? Se noqogħdu nagħmlu ċensura fuqna n-nfus. L-abjad ngħidlu abjad, l-iswed ngħidlu iswed. M'hemmx kantunieri. Ġili qatt ta' din, ħalli nirrepeti hawnhekk, ngħid min ikun iffissat li jkun politikament korrett qed jirriska li jkun artistikament żbaljat. Għandek tajt dak li tħoss li għandek tajt minn ma toqgħod tagħmel autoċensura. Għax għandna nibżgħu miċ-ċensura, imbagħad noqogħdu nagħmlu autoċensura fuqna nfusna. Ironikament jirt iskanta m'għandix il-kotba tiegħi kollha ta' hawnhekk, ġifri għandi ħafna neqsin. Dan huwa li twal wieħed li għandi, illi huwa għandu fuq l-elf paġna, għax dan huwa storja għal kull jum tas-sena. Fil-fatt tal-hekk jismu 365, 365 wieħed minn tal-aħħar. Imma ironikament l-iktar li domt fuq dan issa kien hemm raġunijiet oħrajn ta' ġifri għax dan waqt qed nikdbu niftakar kont wasalt naħseb jew nofsil, ximkien hawn kont wasalt, hemmhekk mitet il-mara tiegħi hawnhekk. Allura ovvjament iċ-ċirkostanzi ta' ħajti ma permettewlix jiena li nkompli nkom nikteb. Dik il-ħabtina kont għallim, allura nikteb wara l-ħin. Sewwa, allura kien hemm żmien li kelli nieqaf. U dan jismu s-seba' tronġiet mewwija u dom seba' snin għandej fuq u dan. Meta mitet il-mara tiegħi kont ħriġt il-ktieb Stella jiena hu. Dal-ktib meta ktibtu jiena ma kellix f'moħħi nippubblikah. Ta' sempliċiment qatt nixtieq nikteb it-tifkir tagħna minn xi għaddejna matul il-ħajja tagħna bdejt mill-Rusija tagħna kollox. U ktibtu sempliċiment għat-tfal tiegħi, għall-ħuti, għall-membri tal-familja. Kont għamilt ftit kopji tiegħu, dik il-ħabta konna għadna bit-type writer dik il-ħabta u bil-fotokopis. Għamilt naħseb forsi xi 10 kopji u qassamtomlhom. U tant bdejt nirċievi feedback interessanti. Il kulħadd bejn dan ippubblikah, dan ippubblikah. U għamel ħafna suċċess dal-ktieb. Għamilna ma nafx kemm l-edizzjoni tiegħu. Imma s-suċċess kien mhux bħala bejħ qed ngħid jien, kemm mexa għand nies. U jiena l-bidu kont sorax qed imma dan ma fih xejn speċjali, dan ma li ħajja traħ ma kinitx xi ħaġa ta' xi barra minn din id-dinja. Kienet ħajja komuni bħal ta' ħadd ieħor. U jista' jkun li proprju dak li laqat in-nies illi qed jindunaw li wara kollox huma jistgħu jgħaddu anke minn affarijiet bħal dawn u kif ħadd iffaċċjhom. U dan għalija kien sodisfazzjon kbir. U għad nisa llum niltaqa' minn nies jgħidu li dak li ktib kemm kien għeni. Jena tlift l-lommi meta kelli 21 sena. Tlift il-mara tiegħi kull ma kellha 38 sena. Jiġifieri ġarrabt telfiet li jiena immarkawni ħafna fil-ħajja tiegħi. Fil-fatt hawn min jgħidli lili ma nistax ngħidha jien din jgħidu ili minn jgħidu l-kitba tiegħek inbidlet ħafna minn wara l-mewt tal-mara tiegħi pereżempju. Ovvjament għax imbidiltin. Dan bidiltin ħadd inbidel il-kitba tiegħi. Jiġifieri il-passat eħe, il-passat għalkemm qed ngħid li rridu ngħixu l-preżent, imma l-passat qiegħed hemmhekk. Dan huwa l-autobiografija tiegħi. Meta laqt is-60 sena jiena qatt naħseb wasal iż-żmien illi issa nikteb xi ħaġa. Mhux fittizja, mhux fuq ħajti b'mod imma rranġat, imma nipprova rajt il-fatti kif inhuma. U għaw allura wasal dan, il-ġen li jżomm nifsikti. Ma nafx kemm żomm nifsikti veru ta' ma żomm. Però fl-istess ħin, billi jiena tant rajt nikteb il-fiction anke hawnhekk kelli tentazzjoni li b'xi mod indaħħal xi ħaġa fittizja. U daħħalt il-karattri tal-kotba tiegħi. Mela waqt li nqed nirrakkonta xi ħaġa, xi drabi ħassib illi jidħlu l-karattri u emeruni. Pereżempju hawnhekk daħal Rempuċċu u qal xi ħaġa
fuq li għattin, jikkommenta fuq, nasa daċ kien, eccetera, eccetera. Iġifiri jirrit tamila, b'mod illi hemm daqsxejn elementu wkoll kreattiv fija, hawnhekk daħal il-fenek l-aħmar ukoll għal xi ħaġa fuq li kont qed ngħid jien. U jibqa' sejjer hekk jiġifieri. Barra minn hekk ritna mela divertenti. Jiena idejqu niftit dawk l-awtobiografiji li ishom ikunu tal-ftaħir ħa nuża il-kelma jew xi għamiltina. Għax taqtex li tkun hekk, jiena m'għandix biex niftaħar. U tillaqas kieku, inħoss li għandek tur li inti persona bħal ħadd ieħor. Minix taqti il-mod kif nirrakkuntaha xtaq tkun interessanti. Hemm ħafna kittieba żgħar żgħażagħ illi jiktbu tajjeb. Illum nista' ngħid naħseb il-letteratura Maltija naħseb illi nasal biex nitkważi għandha żmien tad-deb. Fis-sens li għandna ħafna kittieba żgħażagħ tajbin. Issa ħa ngħid kollox, għax jiena nħobb nitkellem ċar, imbarazza wkoll. Waw ħafna imbarazz. U għandna ħafna pseudo kittieba li ta' parsi jikdbu ktieb. Illi jiżattu jikdbu ktieb aqqas jafu jikdbu Malti sewwa, jaħsbu bl-Ingliż, jikdbu għandna ħafna minnhom. Imma dan naħseb hija regola normali. Hija normali. Met inti ikollok it-tajjeb għandek l-ekku hekk m'għandek l-imbarazz. Ma dik ħassibha dejjem naħseb f'kull xi ma jemma nsemmux dak. Ejja nsemmu illi għandna inħoss illum li għandna ħafna kittieba żgħażagħ tajbin, kemm fil-poezija, kemm fil-novella u anke fir-riċerka. Jien ngħidilhom l-iktar ħaġa li ddejjaqni meta xi ħadd jgħidlek ittib stabbilit. Għax x'għaw stabbilit? Jekk inti taħseb li inti stabbilit, mela inti spiċċajt. Għax inti qatt ma tista' tieqaf stabblijek statiku f'post wieħed għax inti orrejt issa jiena kittib tajjeb minn għalik. Trid tibqa' tfittex u tistudja u titgħallem. U titgħallem mhux biss mill-kbar ta' anke miż-żgħar, anke ż-żgħar se jgħallmuk. Anke ktieb għad jibda se jgħallmek xi ħaġa wkoll dak. Kull kittieb għadu qed jitgħallem. Jien ngħidulhom aħna l-kittieba aħna studenti f'din l-iskola illi ma tara timin tagħha qatt. Aħna qatt ma niggradwaw. Inti tibqa' titgħallem dejjem. U iktar ma titgħallem veru fil-fessas tal-kelma tinduna kemm ma tbaqalek. Jien ngħidulhom jiena nħossni naqqas bdejt, aqqas bdejt. Fis-sens illi meta naqra x-xogħol tal-kittieba tal-ġiganti tinduna illi qatt baqalek x'taqdef. Wieħed mill-ikbar soddisfazzjoni tuwa il-fatt li tinduna kemm tkun messejt nies bla ma taf. Iktieb inti ma tax fejn mar, ma tax fidejn min ġi. U jikdbuli ħafna nies jiena jgħidu li isma' jiena kont qrajt il-ktieb tiegħek meta kont f'dik it-ċirkostanza. U l-ktieb tiegħek tax kemmeni. Anke jkun ktieb jiġifieri sempliċement li tħossu frivolu. Imma f'dik iċ-ċirkostanza li kien qiegħed fiha dak il-bniedem, dik il-persuna, kienet f'ċirkostanza li dak il-ktieb għamlilha ħafna ġid. U dak huwa soddisfazzjon kbira li jgħin. Dejjem xtaqt li bil-kitba tiegħi inferraħ lin-nies. Issa l-kelma nferraħ mhux tfisser li wieħed qed jaqra l-kitba u jitħaku joxa, mhux dak it-tip le. Imma li wieħed iħoss illi fil-kitba tiegħi sab xi ħaġa li għalih tagħmel sens. U f'dak il-lat iġġiblu l-ferħ, aħna ħdu gost naqraw ktieb li fil-ktieb insibu li lna nnifisna ġo fih. Xi ħaġa li qed jgħid l-awtur insuba li lna korda fil-ħajja tagħna. U jien hekk niftieq illi bqgħu jiftakru n-nies illi ġibtilhom dal-ferħ għaliex messejtilhom ħajjithom bil-kotba tiegħi. Ħanet l-ikbar ambizzjoniet li għandi jiena hija li nipprova dejjem intejjeb il-kotba tiegħi u nfittex oqsma ġodda li forsi għadni ma trattajtx. Tajli x'inhu ma dawn? Ma nafx, għadni ma nafx. Imma nfittex. Jiena dejjem inħossni l-aħjar ktieb tiegħi ma li għadni ma ktibtux. Inħossni qed irrid nikteb xi ħaġa aħjar milli qatt għamilt. Inħossaw nixtieqha issa jekk irnexxilix ma nafx. Imma l-hemm nimmira jiena. Jien nimmira li kull ktieb li noħroġ ikun mexa pass il quddiem fuq ta' qablu. Dawk huwa l-ambizzjoni tiegħi. Issa kier nexxilix jew le dik mhux il-kompitu tiegħi biex ngħid ħaġa bħal din. Dak jara ħadd ieħor. Imma għall-inqas il-mira tiegħi dik hija jien. Inħossni rrid nitgħallem iktar. U għad baqalix nitgħallem. U nista' ntejjeb l-istil tiegħi ħafna iktar. Ħafna iktar. Il-ħajja dik li għal-mitnijina,
tikkuntenta qatt bli għandek u tiqa' fehm għax inkella inti f'daqqa waħda ħadd tistaġna. Ibqa' fittex, ibqa' esperiment. Thank you.